Ninsabu fl-ewwel jum ta' April u din il-ġurnata nistgħu ngħidu li hija rrinomata wkoll anki għaċ-ċajt. Propju aħna fuq din il-website fuq il-website tagħna radio105.mt iddeċidejna li nagħmlu ċajt ta' daqsxejn differenza, ċajt li minkejja li hija ċajt, però xorta waħda kienu minn ma ħadix tajjeb. Kienu ħafna dawk li tbismu kif rawa qed nirreferi għaċ-ċajta tat-tigra li hija minnha. Illi ta' parsa ħarbet tigra minn razzet u din spiċċat id-dur fit-toroq tal-ħamruna. Sfortunatament, bħal ma jiġri ħafna hawn illi anki f'ċajta jipprova jsib il-pessimizmu u jipprova wkoll anki joħloq kontroversja. Pereżempju, rċevejt messaġġ minnhom illi għalilna ma nirbsux kalli ta' dawk illi jrabbu t-tigri. Kienu bossa dawk illi qalulna dwar l-editing illi mhux tajjeb u l-Photoshop illi mhux tajjeb għajnedu kif inhi. Aħna ridna nuru li hija ċajta kull ma minnu il-headlines illi dak li jkun jiġbed l-attenzjoni, però imbagħad l-editing illi kien hemm f'dak il-video kien editing ta' malajr illi għamilnih sempliċement kemm intellaw din iċ-ċajta anke dak li jkun kif jara l-video jinduna awtomatikament illi dik hija ċajta. M'aħniex il-Pixar jew kellha xi kumpanija oħra illi nagħmlu l-animation, però li ridna nagħmlu xi ħaġa aktar professjonali għandna tim li kien kapaċi jagħmilha wkoll dik il-ħaġa. Però qed intellaw dan il-video biex nikkonfermaw illi hija ċajt illi għaliex kien hemm ukoll anke minn xi raġuni oħra. Emmina illi vera kien hemm tigra tiġri fit-triq u anke għandha xi kummenti illi dawn mhux possom aħna mhux qegħdin hawnhekk biex noqogħdu naqlaw kontroversja. Kulma kienet hija ċajta, ċajta li sa ċertu punt irnexxieda li x'kienu eluf dawk illi daħlu fuq il-website biex jaraw il-video, kienu bosta dawk ukoll anke li qasmu din iċ-ċajta ma' sħabhom. Kif qegħdin taraw hawnhekk ukoll bħalissa il-video jider illi sar ta' malajr u dak kien iħsieb illi aħna hawnhekk ma qadniex nirfinaw fuq l-editing illi għaliex kif aċċennajt anki aktar kmieni kull ma ridna nagħmlu huwa li dak li jkun jidħol jara l-filmat u minnu fih jinduna illi kienet ċajta tal-ewwel ta' April. Insomma, grazzi lil dawk illi segwew il-video, grazzi lil dawk illi ta' kuljum ukoll anki jitru fuq il-website tagħna radio105.mt.